Il-kap eżekuttiv tal-grupp Tomas Jorgen Fenech iddeskriva l-allegazzjonijiet li saru minn David Take fil-programm Xarabank bħala gideb mhux sostanzjat. Fis-starija lil media Fenech innota kif David Take akkużah b'mod fals li jagħmel xi attentati biex jinfluwenza l-proċess demokratiku elettorali billi offra somma flus biex il-membru parlamentari Ewropew David Casa ma jiġix elett. Fl-istarija tiegħu Fenech fakkar li David Take għamel dawn l-allegazzjonijiet mingħajr ma ppreżenta l-ebda evidenza u ddikjara b'mod ċar li din kienet gidba li probabbilment hija riżultat tal-immaġinazzjoni tal-istess Take. Jorgen Fenech stieden pubblikament lil David Take biex jissostanzja l-akkużi tiegħu fl-istess waqt li nnota li ma jistax jagħmel dan għaliex l-akkużi huma foloz. Jekk ma jagħmilx dan, Fenech qal li Take għandu jirtirhom. Waqt il-programm Xarabank, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija stieden lil David Take biex imur bil-provi għand il-pulizija biex ikunu jistgħu jinvestigaw. Kieku b'xi mod kelli dik l-informazzjoni kont niproċedi mill-ewwel u nitolbok ipproċedi minnu fih. Din hija kwestjoni li tista' ikun hemm issues kriminali. Minkejja dan David Take diġà ddikjara li mhux se jilqa' din l-istedina għaliex qal il-pulizija ma ħadux azzjoni lanqas meta kellhom provi kontra l-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff Keith Schembri.